Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu mhux bħala rutina ma bħala ħajja mill-ġdejn. Ħan niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza llum hija ġurnata ferjali qegħdin fi żmien l-Avvent bi preparazzjoni għall-miliet għall-laqgħa tagħna mal-mulej. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri mejtin tal-familji Ċefaj u Magru. Inti tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fin-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naħġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti urejt is-salvazzjoni tiegħek lid-dinja kollha minn tarfa l-ieħor, għatina li nistennew bil-ferħ it-twelid glorjuż tas-Salvatur tagħna. Ibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib tal-profeta Iżajija. Farġu il-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kelmu lil qalb Ġerusalem u għajdula l-intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunitha, ħadet minant il-mulej darbtejn għad-nubita kollha. Leħen jgħajjab, ħejju it-triq għall-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat, u tfittx il-glorja tal-mulej, bil-bnedmin jarawa il-koll f'daqqa, għax fom il-mulej jitkellem. U leħen qal, għajat, u jweġibt, x'ngħajat? Ejt, kull bniedem ħaxix, u żbuħitu bħal wart ir-raba. Jinxef il-ħaxix jitbil il-wart, meta fuqhom jgħaddi nifs il-mulej. Bħal ħaxix il-poplu, il-ħaxix jinxef u l-wart jitbil, iżda l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Itla fuq il-muntanja għolja int li ġġib il-bxara tajba lil Sijon, olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tajat l-aħbar it-tajba lil Ġerusalem, għajat la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda, hawn huwa Alla tagħkom, hawn huwa Sidi il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu. Hawn hu bil-ħlas tiegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu, bħar-raj li jira l-merħla tiegħu bidriegħu jiġmagħha u l-ħrief fi ħdanu jerfagħhom u n-naċireddu bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Salm sponsorjali u ngħidu flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku bismu, ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Mulej ġej bil-qawwa. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-eġibijiet tiegħu. Jgħidu fost il-ġnus il-mulej jisaltan u li jiġġudika il-poplu bis-sewwa. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Ħajjifirħu s-smewbiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja.
jum il-mulej u fil-qrib u jiġi biex jisalvana. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom x'idrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu bitnaġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu. U jekk irnexxielu jsiba tassew ngħidilkom jifraħ aktar bija milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll lanqas missierkom li hu fis-smewwiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla, kemm hija ta' konsolazzjoni, mhux ta' bxejn li fl-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Eżajija, l-ewwel kelmiet farġu l-poplu tiegħi. Il-poplu tal-Alla fi żmien il-profeta Eżajija kien għaddej minn diffikultajiet kbar, kien qiegħed fl-eżilju, kien il-bogħod minn pajjiżu, kien il-bogħod mit-tempju, kien il-bogħod mis-sagrifiċċju li kien joffri kuljum lill-Alla. Kienu ħossu mitluf. U minkejja dan il-profeta Eżajija fisem Alla iħabbar il-faraġ, il-konsolazzjoni il dan il-poplu. Taqtax qalbek, tibżax. Anki jekk bħalissa għaddej minn dan il-moment ta' prova. Taqtax qalbek, ħafda falla. Alla qed jieħu ħsiebek. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom, kellmu lil qalb Ġerusalemm wejdula li jintemm il-jasar tagħha, qatt terġa' lura lejn pajjiżek, tibżax. Il-mument tal-prova jibbeżżana, kollha kemm aħna kollha kemm aħna, mhux il-poplu ludi biss. Kollha kemm aħna. Ħadd ma jieħu pjaċir jaħdem mill-mument tal-prova, mill-mument tal-eżami, mill-mument tad-dlam. Imma propju f'dak il-mument Alla jkun jieħu ħsiebna b'mod speċjali. Propju f'dak il-moment Alla jkun qiegħed qrib tagħna. Propju fil-moment tal-prova, fil-moment tad-dlam, fil-moment tad-diffikultà, Alla jkun l-aktar qrib tagħna. Mill-eżilju il-profeta Eżajija jħabbar ir-ritorn lejn Ġerusalemm, ir-ritorn lejn Ġerusalemm. Leħen jgħajjat u jinweġib x'ngħajjat, għid kull bniedem ħaxix u żbuħitu bħal wart ir-raba, jinxef il-ħaxix, jitbil il-wart, il-ħajja tal-bniedem. Ara, filli fil-glorja u filli fit-tbatija. Is-silta tal-Vanġelu San Mattew jirrakkuntana waħda mill-paraboli tal-ħniena. Ħafna drabi aħna il-kelma tal-Alla ma nifhmuhiex qed ngħid għalija l-ewwel wieħed. Aħna ħafna drabi naqraw il-kelma tal-Alla nibqgħu għaddejjejn tajjeb u nifhmu ftit minnha. San Mattew hawnhekk qed iġibilna l-parabola tan-naġa l-mitlufa. San Luqa għandu kapitlu sħiħ, kapitlu 15 tal-affarijiet mitlufejn, kapitlu 15 famuż ħafna f'San Luqa, li ben il-ħali, il-naġa l-mitlufa u id-drakma l-mitlufa. U San Mattew ġibilna waħda biss minnhom, in-naġa li ntilfitlu. Intom x'idrilkom, jekk wieħed raġel li kollu mitnaġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex lil dik li tkun intilfitlu. Għal kemm sabiħa dejn. Tibqa' tant xtiftijem ħanejdilkom għaliex. Għax fi żmien Ġesu il-Fariżej li kienu jqiksu lilhom infushom għad-disejn, u veru kienu għad-disejn kienu nissew. Dawn kienu jaqraw l-Iskrittura, kienu sumu darbtejn fil-ġimgħa, kienu jitolbu, ma kienux nies ħżiena.
Imma l-Fariżej minħabba r-riġidità tagħhom, kif jixtililna kultant, minħabba r-riġidità tagħhom kienu jeskludu ċerti nies. Pereżempju, ir-rajja fi żmien Ġesu kienu l-aktar nies imwarba. Kienu nies ikkonsidrati giddebejn. Kienu konsidrati nies mill-ar. Għax taf għaliex, għax dawn ma setgħux jaħslu idejhom fil-ħin bħalma kienu jeżiġu l-Fariżej. Dan ma kienux joqogħdu josservaw il-liġijiet fid-dettall tagħhom. Dawn kienu fl-għeliej, kienu rajja. Allura dawn kienu konsidrati bħala nies ħsiena, bħala laqas ix-xhieda tagħhom ma kienet toqgħod fil-qorti. Ir-raj ma setax jagħti xhieda fil-qorti. Kien ikkonsidrat ħażin. Immaġinaw ftit issa xejn jiġi Ġesu u jgħid jien ir-raj is-sabiħ. Ara ftit. Kieku konna aħna forsi minn mitnaġa tintelef waħda konna ngħidu iva baqgħet sawdu sejx importa ħadd mod tixxejjer. U Alla jaħsibha kompletament differenti. Jgħid li ħalli d-disawdu sejn l-oħra u jmur ifittex lil dik il-mitlufa. U dan huwa l-avvent. L-avvent huwa t-tfittxija tal-mitluf. Isma' ġej il-mulej, taf, taqtax qalbek, isma' ġej il-miliet. Okkażjoni sabiħa biex terġa' lura ntalla. Isma' biex tagħmel qrara tajba. Ġej il-miliet huwa żmien sabiħ. It-tfittxija tan-naġa l-mitlufa. Kemm hu sabiħ dan iż-żmien, iż-żmien tal-avvent. William Barclay huwa kien biblista kbir Skoċċiż 100 snin ilu. U kien jgħid fil-Palestina il-rajja kienu iħaltu in-naċ jarawhom ma' xulxejn. U meta fir-raħal kienu jaraw xi raj ġejb xi naġa li kienet intilfitlu, jgħid William Barclay, jgħid ir-raħal kollu kien jagħmel festa. Mhux dak ir-raj biss kien jagħmel festa, imma r-raħal kollu festa kbira. Għax raj ġie b'naġa li kienet intilfitlu. Kemm tkun ħaġa sabiħa aħna wkoll kieku flok niġġudikaw, flok nikkundannaw li hija tentazzjoni għalina taf, speċjalment għalina li nġu l-Knisja. Hija tentazzjoni għalina li niġġudikaw u nikkundannaw. Nitolbu, speċjalment f'dan iż-żmien, għal konverżjoni tal-midin bejn. Alla u bissir ħanej li ma jridx li jintilfu in-naċ li Kristu feda b'demmu. Nitolbuh biex jifarrax lil kull bniedem li hawn fid-dinja ħalli kulħadd jinġabar f'merla waħda taħt raj wieħed. Ngħidu flimkien farraġna mulej, farraġna mulej. Għall-Papa, l-isfijiet, il-Presbiter u d-Djakni u r-Reliġjużi biex ikunu rajja li jfarġu lill-poplu Nisrani billi jkunu ministri fidili tal-kelma li taħfer u tfejja nitolbu. Għal-bnedmin kollha li huma abbandonati fl-eżistenza bla futur u bla tama biex isibu il-faraġ u l-għajnuna nitolbu. Għal-ħutna li ċaħdu l-impenn nisrani u jinsabu l-sira ta' dnub li jisawwat li jwassal għat-telfien biex jerġgħu jsibu l-Kristu li ħareġ ifittixhom nitolbu. Għalina l-koll biex bħal Kristu ir-raj tajjeb narfu nilqgħu u naħfru lil min jiżbalja jew jonqosna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu messaġġiera tal-ħniena
u tal-imħabba tiegħek, speċjalment ma' min jiżbalja nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għedjom it-talb tagħna, nitolbu bo speċjali għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li jiskoraġġixxu ruhom, għal dawk li jaqtaw qalbhom, għal dawk li jaħsbu li jidnub tagħhom huwa tantu kbir li ma jistgħux jeħilsu minnu, għal dawk li huma l-sira tal-vizzju. Mulej nitolbuk biex tagħtihom il-faraġ u l-għajnuna permezz tal-messaġġiera tiegħek nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej biex tagħtina il-paċi tiegħek, mulej dawwal lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Mulej Alla inti l-missier ħanejn u kollok tieba magħna midinbejn. Iġbor f'meħla waħda n-naċ mifdija minn ibnek li ġej bil-qawwa biex isalva lil kull min hu mitluf. Bi Kristu siedna. xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem il-qana mulej u nidmu quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li se jinnofru. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Taffimu lej il-kollha tiegħek il-qatt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina l-għajnuna int fil-ħnina tiegħek. Bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġri dal-boħra fis-sepp tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieħel il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni ma' dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li plaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Ċafaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għedħaj l-dinja, tan il-ġisem u d-dem għad-tistija, eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Ħallina
Danu l-ħaruf talla, danu li jnaħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' dejjem. Innu bil-wieqfa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqalbin fuq dik il-karta li għandkom fil-bankijiet. Ejja fostna mulej u ibqa' magħna, waqqaf fostna t-tinda tiegħek. Qed nistennewk bil-ħerqa għax għandna bżonnok sħiħ. Ejja u ġib miegħek il-faraġġ lill-morda tagħna, il-maħfra lil dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu t-triq. Ejja mulej għax bridna u ntlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew. Insejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna għal darb'oħra li aħna l-koll l-aħwa u wlied maħbuba tal-Missier. Ejja mulej Ġesu. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċukun tagħna nitolbuk mulej
biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-sewwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dak it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Ġeħet 3 ijiem li dan il-ġisima dan fil-qabad. Nofrhom skont intenzjoni twil bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Slema rik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema rik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema rik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ġurnata tajba lil kulħadd.